Fl-aħħar sena skolastika l-investiment fl-istipendju u għotjiet oħra lill-istudenti qabeż 28 miljun euro. Dan ifisser żieda tal-fuq minn 5 miljun euro meta mqabbel mal-investiment li sar fl-2013. Fistqarrija mill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol intqal li fl-aħħar jiem diġà bdew jitqasmu lotjiet annwali u dik ta' darba lill-istudenti. Aktar minn 4,000 student f'istituzzjonijiet post-sekondari u l-MCAST irċivew l-għajnuna nhar il-ġimgħa li għadda, filwaqt li 3,500 student tal-Università ta' Malta ser jirċievu l-għajnuna fil-bidu tal-ġimgħa d-dieħla. Dan ifisser li l-investiment imħallas fl-aħħar jiem se jaqbeż 3 miljun u 600,000 euro. Fl-istqarrija kien spjegat kif iż-żieda fl-investiment kienet għal diversi raġunijiet fosthom għaliex aktar studenti qed ikomplu bl-istudji tagħhom anke permezz ta' programmi bħal GEM 16+, YouThink u JobBridge. Saret ukoll reviżjoni tal-parametri li jiddeterminaw l-eliġibilità tal-istudent li jinkludi l-istipendju u l-għajnuna lil studenti maturi. Barra minn hekk iż-żieda fl-investiment hija wkoll riżultat tal-implementazzjoni tal-miżuri ta' dan il-Gvern li jipprovdi stipendju lil dawk li repetew sena u żieda fl-istipendji s-sena wara l-oħra.